Insemmilkom u nistedinkom għall-ċerimonja tal-loti tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb 2020 li jippremja kotba li ħarġu s-sena li għaddiet fl-2019. Normalment aħna dina ċerimonja tkun għall-udjenza ristretta ma imħabba l-affarijiet huma kif huma qegħdin noħorġuha online u intom tistgħu issegwuna fejn qegħdin biex taraw li ma kienu l-aħjar kotba tal-2019. Dina ċ-ċerimonja hija organizzata mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li fiha wkoll għandna il-Premju Terramaxka li huwa kotba li joħorġu għat-Tfal u għaż-żgħażagħ u huwa l-ikbar premju li l-Kunsill jorganizza huwa l-iktar importanti li kbar wieħed prestiġjuż li jagħti wkoll ġieħ lill-awturi, lill-pubblikaturi u anke lill-illustraturi. Nixtieq issa naqsam magħkom ftit informazzjoni dwar il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. L-ewwel edizzjoni kienet saret fl-1971, kważi 50 sena ilu, u dakinhar kien hemm żewġ premijiet, żewġ kategoriji u min rebaħhom kienu żewġ ismijiet kbar fid-dinja tal-letteratura Maltija. Anton Buttigieg bil-ktieb tiegħu fl-Arena u Ballati Maltin u Francis Ebeyer bid-drammi it-tieni volum. Kienu 4 drammi f'dan għal-volum, 2 minnhom niftakar kienu Menz u Boulevard. Illum il-ġurnata il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb jinkludi wkoll il-Premju Terramaxka illi huwa għat-tfal u għall-żgħażagħ huwa premju li jingħata propju jitħabbar fil-bidu tal-Festival tal-Ktieb li jsir normalment f'Novembru, din is-sena kien fl-10 ta' Novembru. Sintendi ċ-ċerimonja llum il-ġurnata kibret xi ftit, hemm firxa akbar, hemm 7 kategoriji ta' kotba u 4 premijiet speċjali. Dawk il-premijiet huma wieħed minnhom għal kontribut siewi fil-qasam tal-kotba u l-letteratura, il-premju għall-aħjar awtur emerġenti, il-premju poeta lawreat u l-premju għall-aħjar produzzjoni ta' ktieb bl-isbaħ dera. Wasal il-moment issa però xi ftit uffiċjali li nixtieden lill-kap eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri biex itina ħsibiet tiegħu f'din l-okkażjoni. Merħba għal din l-edizzjoni virtwali tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb li qed tixxandara lilkom lill-pubbliku għall-ewwel darba wkoll b'mod aċċessibbli lil kulħadd biex flimkien niċċelebraw l-aħjar kotba li ġew pubblikati is-sena l-oħra. L-iktar kotba illi il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb jippreżenta lill-pubbliku bħala l-iktar kotba ta' kwalità għolja li ġew pubblikati is-sena l-oħra. Dis-sena, ovvjament, qegħdin nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni b'mod virtwali anke għaliex iċ-ċirkustanzi ma jippermettux li ċ-ċerimonja ssir b'mod fiżiku. Sfortunatament, l-industrija tal-ktieb għaddejja minn perjodu diffiċli ħafna, eżatt wara l-ħriġna minn kriżi politika li għaddiet pajjiżna minn perjodu volatili, imbagħad dħalna fi kriżi ekonomika minħabba il-pandemija. Dawn l-avvenimenti ma kinux ta' ġid għall-industrija tal-ktieb. Iżda, fl-istess ħin, xorta waħda, għajna niċċelebraw il-ktieb permezz tal-attivitajiet tagħna, il-ktieb baqa' jinbih ukoll għaliex iż-żerrija taċ-ċivilizzazzjoni għadha fil-ħamrija tas-soċjetà fejn għadha tista' tibqa' tinbet il-frott tagħha. Ovvjament, qegħdin niġġieldu biex nipperseveraw f'dawn iż-żminijiet diffiċli ħafna. Bħal pereżempju l-importanza kbira li qed nagħmlu għall-għajnuna tal-pubblikaturi biex nagħmlu tranzizzjoni tal-beħ tal-ktieb minn dak fiżiku għal beħ online. U din it-tranzizzjoni hija neċessarja għalina biex l-industrija tissopravivi fi żminijiet tissa u żminijiet li ġejjin. Madankollu, aħna bqajna niċċelebraw l-letteratura hija xi ħaġa importanti li nibqgħu nipperseveraw u nippreservaw iċ-ċivilizzazzjoni tagħna u dak ħanibqgħu nagħmluh anke f'ċirkustanzi diffiċli ħafna. Il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb huwa wieħed mill-iktar avvenimenti kulturali u intellettwali importanti fil-kalendarju Malti. Żgur
illi premju bħal dan ukoll iqajjem ħafna diskussjonijiet, kontroversi u interpretazzjonijiet differenti. U dik hija xi ħaġa tajba. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb jiċċelebra id-diversità fil-ksib u id-diversità fl-iskejjel u fil-filosofiji differenti fl-industrija tagħna u fil-soċjetà u fix-xena kulturali wkoll. Madankollu, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb dejjem ser jagħmel dak kollu li possibbli biex jassigura illi l-istandards tal-premju huma għoljin. U bekk nassiguraw ukoll il-preġu tal-premju innifsu. U dan għaliex ukoll forsi anka dak li jagħmel il-premju li huwa xi ftit kompetittiv. U dik hija xi ħaġa tajba ħafna mill-perspettiva tagħna. Ovvjament, mill-ġdid nerġa' nagħmel aċċenn għall-importanza tal-ċelebrazzjoni intellettwali biex nippreservaw iċ-ċivilizzazzjoni tagħna. Huma żminijiet diffiċli illi qed nagħmlu dan u għalkemm għaddejjin minn dan kollu xorta waħda għandna ħafna tama illi il-qoddim nerġgħu noħorġu minn din il-kriżi ta' staġnar fl-industrija biex nerġgħu mmorru għat tkabbir u jerġa' jkollna anka kif inhi l-ħolma tagħna li saħansitra jkollna iktar pubblikaturi ġodda fix-xena tagħna u saħansitra anka iktar awturi li jippubblikaw kotba ta' kwalità. U meta wieħed iħares lejn il-kotba tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb, naħseb diġà wieħed jista' jara din it-tendenza fejn fl-industrija għandna iktar diversità u iktar produzzjonijiet diversi ta' kwalità għolja ħafna. Mill-ġdid, grazzi ħafna tal-li attendejtu għal din iċ-ċerimonja virtwali, ibqgħu magħna għal iktar attivitajiet, gawdu il-kotba sbieħ illi qegħdin nippreżentaw għalikom, morru ixtru il-kotba mingħand il-pubblikaturi, morru fis-siti online tal-pubblikaturi fejn tistgħu tagħmlu użu minn daw siti biex tixtru ħafna kotba għall-miliet, għall-maħbubin u għall-familja tagħkom. Grazzi mill-ġdid, jiena Mark Camilleri u nawguralkom il-bqija taċ-ċerimonja sabiħa. U auguri wkoll l-awturi speċjalment illi rebħu l-premju. Grazzi ħafna. Grazzi Mark, u biex nżid ftit ma dak li għadu kemm qal il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, is-sitwazzjoni preżenti mhix waħda feliċi ċertament, speċjalment għal dak li hija l-industrija tal-kotba. Diġà fi żminijiet normali wieħed isibha diffiċli biex iżomm jibqa' fil-wiċċ, aħseb wara fis-sitwazzjoni li ninsabu fiha bħalissa. Il-qari huwa l-iżvilupp ta' pajjiż, il-qari huwa l-iżvilupp ta' poplu. Etik żvilupp intellettwali, kulturali, edukattiv. U naħseb nagħmlu tajjeb li nżidu xi ftit anke aħna għal dak li huwa l-qari. Maħniex poplu li naqraw ħafna u naħseb wasal iż-żmien li nibdew nagħtu iktar importanza lejn dan is-settur. Infakkarkom dawk li forsi jaqtaw qalbhom jgħidu ma issa noħorġu ma noħorġux, illum il-ġurnata tista' tidħol fuq is-sit tanka tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb www.ktieb.org.mt, nirrepetijeta, www.ktieb.org.mt, u hemmhekk intom tistgħu issibu il-pubblikaturi, il-kotba li għandhom xjoffru u jistgħu wkoll tixtru u ġibuhomkom id-dar. Ġifieri m'għandkomx problema min irid jaqra, min irid jgħaddi ftit żmien biex forsi jkun qiegħed sitwazzjonijiet jiddejjaq id-dar ma jaf se jaqbad jagħmel, aqra ktieb u tara kif il-ħin jgħaddi wkoll. Nitkellmu ftit ukoll ftit statistika dwar il-kompetizzjoni li se tispiċċa illum se tintemm il-lejla. Kien hemm 182 sottomissjoni li minnhom għaddew għall-finali 68 ktieb. Uħud minnhom marru għall-Premju Terramaxka 24, 44 marru għas-sezzjoni li se naraw il-lejla tal-Adulti. Dawn l-44 mbagħad tqasmu f'9 kategoriji tal-premju. Il-kategoriji huma romanzi bil-Malti u bl-Ingliż, novelli bil-Malti u bl-Ingliż, poeżija bil-Malti, poeżija bl-Ingliż,
drama bil-Malti u bl-Ingliż, letteratura mhux fittizja, traduzzjoni, riċerka ġenerali u riċerka biografika u storjografika. Mela nistgħu nibdew biex naraw l-ewwel kategorija ta' romanzi bil-Malti u bl-Ingliż. Ngħaddu minnu fiha biex naraw il-finalisti ta' din l-kategorija. Echoes, Distant Voices, Distant Lives, ta' Lou Drofanic, il-pubblikaturi Horizons. Papa Ahmed, ta' Joe Pace, pubblikaturi Merlin Publishers. Il-Wiċċ Liħor, ta' George Peresso, pubblikaturi Horizons. OBE, ta' Rita Saliba, pubblikaturi Club Kodba Maltin. U r-rebbieħ tal-kategorija tal-romanzi bil-Malti u bl-Ingliż huwa Il-Wiċċ Liħor ta' George Peresso, pubblikaturi Horizons. Prosit George, u rrid ngħid li f'tilu konna ntqajna biex nitkellmu propju fuq dana il-ktieb u kontna tkellimna wkoll li inti introduċejt il-mużika ta' Mahler, il-pittura ta' Clint u żewġ personaġġi verament qawwija fih. Eżatt, il-mużika hija protagonista, daqskemm huma protagonisti dawk iż-żewġ karattri li huwa karattru sa ċertu punt introvers, kważi impassibbli, uċċu bla espressjoni ta' xejn, imma ġo fih hemm dik li nistgħu insejħula anwi eżistenzjalista u tqanqil kbir ġo fih. U l-karattru ieħor ta' dika it-tfajla fuq tagħha hemm żewġ karattri kontrastanti illi permezz tal-kontrast sa joħroġ l-effett ta' dan ar-romanz. Il-mużika ta' Mahler, John, kif konna anke tkellimna, biex sempliċiment isa soundtrack tal-romanz, nħobb indaħal il-mużika f'kull romanz tiegħi, imma hija wkoll protagonista x'qiegħda tfisser b'xi mod dak li qed iħossu u li rrid infisser jien bħala awtur li fil-fatt imbagħad jagħlaq bil-famuża finali ta' 8 sinfonija l-kbira ta' Mahler fejn hemm dik il-quote ta' Goethe li jgħidlek kollox huwa effimeru, kollox jgħaddi, kollox huwa dell, kollox huwa parabola. Veru jew le, ma nafx. George, l-aħħar mistoqsija. Inti kontatt l-immaġinazzjoni hija l-veru awtur tar-romanz. Eżatt, anzi, zitt ukoll illi l-veru awtur tar-romanz huwa min jaqrah. Għaliex jiena ktibtu b'mod konċis biex inqanqal l-immaġinazzjoni. Huwa romanz minimalista illi jixprunak, jimbxek biex inti tkompli anki minn sentenza ta' kelma waħda timxi. Għalhekk isir tal-qarrejja u nemmen il-qarrejja għandhom valuru u jiena kelli rispettu koll lil min jaqra dana il-ktieb dak huwa tagħhom. Tiegħi jibqa' il-trophy, iċ-ċekk, insomma, minn dak li jibqa' minnu. Grazzi George, bħal dejjem ċajtir, nawguralek għal-futur ukoll il-Wiċċ Liħor, George Peresso, ir-rebbieħ ta' din il-kategorija. It-tieni kategorija dik ta' novelli bil-Malti u bl-Ingliż u dawn huma il-finalisti. Għall-glorja tal-Patrija, kapriċċi patriottiċi ta' Alex Farrugia, SKA Publishers huma il-pubblikaturi. L-aqwa żmien ta' Emanuel Mifsud, pubblikaturi Club Kodba Maltin. Bejn bejnejn ta' Walid Naban, Club Kodba Maltin, pubblikaturi. Ħal-maqtuħ u kitbiet oħra ta' John Spiteri Ġinġel, BDL huma l-pubblikaturi. Mill-Bib il-ġewwa, Lorraine Vella, pubblikaturi Ede Books. U l-ktieb li rebaħ din il-kategorija huwa Għall-glorja tal-Patrija, kapriċċi patriottiċi ta' Alex Farrugia, SKS Publishers huma il-pubblikaturi u mejja għandi lill-Alex l-ewwel awguri tal-premju u prosit l-ewwel nett. Tiket bissima li għandek f'wiċċek hija tirreċiproka wkoll dak li hemm fil-ktieb ukoll, għax huwa ktieb li għandu temi
umoristiċi, xi kultant, huma traġiċi, xi ironiċi, ftit minn kollox. X'nebħek l-ewwel biex toħroġ tip ta' ktib? Stejjer osra għandek 20 storja qasira. Fil-fatt, oriġinarment l-idea kienet li wieħed ħares lejn l-istorja tal-poplu biex ngħidu hekk u minn dik l-istorja jara min hu l-poplu. Għaliex biex inti taraf min hu poplu tara l-istorja tiegħu. Biss iktar minn hekk imbagħad l-idea tal-proġett kienet illi mhux naraw l-istorja kif narawha dejjem mill-istess għajnejn, imma narawha fl-elementi satiriċi u ironiċi tagħha. Issa l-ironija u s-satira tagħha tista' tkun umoristika, ma fl-istess waqt tista' wkoll tkun traġika. U dak huwa il-ġist li mbagħad joħroġ mill-proġett kollu komplit min huwa dan il-poplu. Propju inti l-aħħar kelmiet tiegħek huwa li se nsaqsik jien. Allura x'ikkonkludejt min huwa dal-poplu? Tal-poplu huwa il-ġabra tal-istorja kollha tiegħu, ta' dawk in-nies kollha li ġew għaddew minn fuq dawn il-gżejjer u ħallew il-marka tagħhom. Nies li nafuhom bisimhom fl-istorja, nies oħra li forsi jisimhom huwa moħbi fl-arkivi, forsi fl-arkivi kriminali jew kellha fl-arkivi ċivili ta' snin differenti. Ukoll dawk in-nies li huma immigranti ġew ħallew il-ġenerazzjonijiet li ġew warahom. Biex dan il-poplu huwa din it-taħlita ta' nies kollha li għaddew minn fuq dawn il-gżejjer. Grazzi u prosit tal-Ktieb. Alex Farrugia, ir-rebbieħ tal-kategorija novelli bil-Malti u bl-Ingliż bil-ktieb tiegħu għall-glorja tal-Patrija, kapriċċi patriottiċi, il-pubblikaturi huma SKS Publishers. Naddu issa għal-kategorija poezija bil-Malti. Il-finalisti f'din il-kategorija huma Tluq ta' John Aquilina, edizzjoni skarta. Fuq kaxxa tal-birra rasa l-isfel ta' Mario Cardona, Horizons. Ħlif memorji u dellijiet ta' Andrew de Bona Kawki, Klab Kodda Maltin. Bejn Bahar u Bahar ta' Elizabeth Gregg, Merlin Publishers. Madwar satejn u nofs il-bot bil-ġenna ta' Emanuel Mifsud, Klab Kodba Maltin. Jerbaħ bil-kategorija tal-poezija bil-Malti, il-Ktieb Tluq ta' John Aquilina, edizzjoni skarta. Sfortunatament, John ma jistax ikun magħna biex ikun hawn għall-preżentazzjoni għaliex John jgħix barra minn Malta, però batilna dan il-messaġġ. Nhar it-tlieta ċemplet li Simona mill-Kunsill tal-Ktieb. U għarfitni li l-ktieb tiegħi Tluq kien rebaħ il-Premju tal-Poeżija għal dis-sena. Nisqar li kienet sorpriża lija, speċjalment għax kont naf li fuq ix-short list kien hemm kittieb oħra li iktar imdorri nitgħallem minn għandhom milli nikkompeti magħhom. Naturalment is-sorpriża kienet sabiħa. F'din is-sena tassew ħaġa rari, sorpriża li ma stajt naqsamha ma' ħadd qabel it-18 ta' Diċembru meta suppost qed tidher dix-xandira. Kif għadda l-ewwel element ta' sorpriża u ferħ u kelli nibda naħseb x'se ngħid għal dan il-video li saqsewni nagħmel, provajt nifhem ftit iktar xi fisser dan il-premju li jogħġobhom jażluni għalih. L-ewwel nett hemm ċerta assurdità għax il-poeżija almenu l-poeżija li nħobb u li nikteb jien. Il-bogħod kemm tista' tkun mill-glorja jew ir-rep ta' kompetizzjonijiet u affarijiet hekk. Għalhekk jekk ikolli mpoġġi f'xi qafas ir-riżultat sabiħ li ġab li dal-ktieb. Naħseb l-ikbar sors ta' ferħ hu li dawn il-poeżiji li ktibt li hemm f'dal-ktieb osra, mistħijin, pjuttost pessimisti u mimlijin dubju. Ma mesniex iddubitajt minnhom daqshekk. Nifraħ għax minn qrahom u ġudikhom sab xi ħaġa fihom, jiġifieri sab xi ħaġa fl-esperjenza tiegħi li tot talih jew għaliha. It-tieni nett ironija kbira li l-ktieb Tluq ħareġ ftit qabel ma sparixxiet il-possibilità tal-vjaġġi spontanji li matulhom is-sotu l-iktar li nikteb u li nirrifletti. Kont f'post jismu Kax fit-Turkija u kont tejjejt u xbajt nitlaq kuljum minn post biex nasal f'ieħor u l-għada nerġa' nagħmel l-istess.
F'daqqa waħda għandu ngħid li din li nasal u nitlaq ma kienx xi ħaġa li qed isseħħ biss fil-vjaġġi, li ħafna mill-pożi li kelli li kont qed niġbor kienu fil-fatt qed iduru ma' din il-lewża morra. Minnu fih kelli l-isem tal-Ktieb u ħassejt li bil-pożija tluq li ktibt dak il-ħin u b'dik ta' warajja fejn provajt nimmaġina kif tħossok meta tassew titgħallem kif titlaq jew kif tasal u teħles mill-ansjetà tal-vjaġġ, il-Ktieb seta' jitwieled kien lest. Ma kien hemm xejn iktar xnajt tal-Ktieb. It-tielet nett. Ir-renija oħra hi li meta ċemplet li Simona kien għaddew biss 3 ijiem mit-tluq tal-aħħar ta' Oliver Friġġieri. U l-għada fil-fatt kien se jsir il-funeral. Lil-Oliver kelli x-xorti niktiblu u nkellmu diversi drabi, fil-fatt kont batlu l-manuskritt ta' dal-Ktieb is-sena l-oħra u dispjaċir tiegħi li m'għadux magħna biex jaqsam il-ferħ li żgur kien ikollu bil-kompetizzjoni li rebaħ dal-Ktieb insomma. Ma ħsibx nasab ma nkunx qed nisaġera jekk ngħid li kieku ma kienx għall-Oliver u għall-programm tar-radju tiegħu Musbih bil-lejl għax vera kien jismu u vera kien Musbih bil-lejl li ġenni nissaħħar bil-letteratura jienu nistudja l-eżamijiet ta' xjenza, biex jien kont nistudja xjenza, kont in-naħa l-oħra tal-Università mbagħad. Dak kien jienu nistudja 30 sen ilu, kieku mhux talli kieku ma kienx għalih dal-programm, mhux talli ma kontx nikteb kotba tal-poeżija, imma naħseb kont stajt nibqa' totalment għami għall-letteratura u għall-arti kollha kemm huma. Tluq diġà fih fl-ewwel paġna dedika għal Oliver meta kien ħaj. U issa li ħallina nista' biss noffri dan il-premju għall-memorja tiegħu u għal dawk u għal dak kollu li ħalla warajh. Nagħlaq billi ngħid kien pjaċir kbir għalija naħdem ma' diversi nies tal-Ktieb għax ma kienx biss ktieb ta' kitba. Ħadd gost ukoll nagħmel it-tnedija. Allura kemm lil Antoine li qara bir-reqqa, lil Marco li ddiżinja l-qoxra, Claire li kantat, lil Alex li kiteb il-mużika u koll il-Gabriella u Theodor li għenuni biex xandir, nirringrazzjakom il-koll. Grazzi u nispera li kull min jaqra tal-Ktieb isib xi ħaġa fih li tkellem lilu jew lila għax il-Ktieb issa ifisser xi ħaġa għalija meta ktibtu, imma jagħmel sens biss jekk ifisser ukoll xi ħaġa għal min jaqrah. Grazzi. John talabni ngħid ukoll illi meta huwa jsemmi lil Gabriella fil-messaġġi li għadha kemm tagħna u rrid jgħid Raffaella. Ma jimpurtax naħfru wielek John. Issa, nisbqa' nitkellem ma' John jekk qiegħed jarani u naf li qiegħed jarana żgur għaliex għandi xi ħaġa oħra għalik. Dan huwa il-premju laureat, poeta laureat li huwa tiegħek. Il-poeta laureat huwa dak illi poeta jew poetessa illi ikun diġà rebaħ premju ieħor għal dak li huwa il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb u John kien rebħu fl-2011 bil-ktieb il-leħnek il-libsa tiegħi u peress li rebaħ dak il-ktieb fl-2011 u din is-sena rebaħ ukoll bil-poeżija bil-Malti jerbaħ ukoll it-trofew ta' Premju Poeta Laureat. Prosit John. Immiss issa nħablu r-rebbieħ tal-kategorija li jmiss li hija drama bil-Malti u bl-Ingliż, però l-ewwel naraw min huma l-finalisti. L-Ispettur Bonici it-triloġija ta' Mario Filippa Zoppardi, Klab Kodba Maltin u mal-Pubblikaturi. Għaliex kommedja? Għaliex Malta? Kollezzjoni Terba Fares tal-Kommedja dell'Arte ta' Narsi Kalamatta. Igi Fenek editur, Narsi Kalamatta u għal-Pubbikatur. Żewġ drammi, Appuntamenti Repubblika Immakolata ta' Simon Spiteri, pubblikatriċi Simon Spiteri. Il-ktieb rebbieħ f'din il-kategorija huwa żewġ drammi, Appuntamenti Repubblika Immakolata ta' Simon Spiteri, pubblikaturi tal-awtur innifsu, tal-każ tal-awtriċi. L-għonet prosit, Simon. Ħammur f'intervista li kontajt
ftit ilu. U inti kontat li tippubblika testi ta' dram kienet ħolma li saret realtà. Għax f'Malta din hija xi ħaġa kważi impossibbli jew rari. Kemm hi iktar rari allura li terbaħ ukoll dak il-ktieb? ħafna naħseb ukoll kif qed inti hija xi ħaġa li kull bniedem li jikteb id-drammi hemm ħafna stadji, verament l-ewwel ħolma dejjem tkun li dak li tikteb isib postu fuq il-palk għax dak huwa post il-kitba teatru. Li mbagħad ikun iddokumentat f'pubblikazzjoni hija xi ħaġa importanti kif qed tgħid inti hija xi ħaġa li ma tiġix spiss, allura hija xi ħaġa sabiħa ħafna li mbagħad xogħol bħal dak jiġi rikonoxxut. Dik kienet ambizzjoni tiegħek, x'ġarek li tagħmlu dal-proġett biex ngħidlek? Fil-verità, dawn il-ġiex drammi kienu ħassejt li kienu ġiex drammi li kien importanti li l ħaġa jidhru flimkien għaliex hemm medda ta' 10 snin bejniethom, allura naħseb fuq livell ta' il-kitba kemm tiegħi personali kif ukoll speċi fuq il-livell ta' x'ġara fit-teatru lokali kien importanti li speċi jkunu qishom mera ta' xulxin u meta ġiet l-opportunità ħatta. U żed il-kemm li kont se nuża jien issa. Il-mera, dawn huma wkoll mera tas-soċjetà Maltija. Iva, li jiena nemmen li t-teatru nnifsu għandu jkun mera tas-soċjetà in ġenerali. Ovvjament aħna qegħdin noperaw ġo Malta, allura importanti li mhux biss ikun mera, ma kultant għandu bżonn ikun naqra ta' tingiża wkoll li hija xi ħaġa li nipprova nagħmel jiena bix-xogħol tiegħi. Simone, grazzi u auguri u prosit. Żewġ drammi, appuntamenti Repubblika Immakolata huwa l-isem tal-ktieb ta' Simon Spiteri, rebbieħa tal-kategorija ta' drama bil-Malti u bl-Ingliż, pubblikaturi hija l-istess awtriċi Simon Spiteri. Mela wasal il-moment issa li nħabbru onur ieħor f'dina s-serata. Letteratura mhux fittizja bil-Malti u bl-Ingliż. Il-finalisti. Murder on the Malta Express. Who Killed Daphne Caruana Galizia ta' Carlo Bonini, Manuel Delia u John Sweeney. Bitsy Books Limited il-pubblikaturi. Tesi ta' Giola Cassar, Glenn Calleja, pubblikatur minn Angela Giola Cassar. Fitxu l-ewwel is-saltna ta' Andrew Gallia, pubblikaturi Chuck, Reliġjon u ħajja. Ir-rebbieħ ta' din il-kategorija huwa l-ktieb Murder on the Malta Express, Who Killed Daphne Caruana Galizia ta' Carlo Bonini, Manuel Delia u John Sweeney, pubblikaturi Mitzi Books Limited. Manuel, proset tar-rebħ l-għanet fl-imkien int u l-kollegi tiegħek. Qed nara li hija proġett bejn tlieta min nies biex ngħidlek. Kif qassamtu jew kellkom ix-xogħol ta' kitba? Jiena u l-awturi l-oħra għandna expertise differenti u allura ħadna lead role fuq chapters differenti. Però mbagħad madwar mejda għamilna 15 f'appartament fid-Dolomiti, ktibnieh flimkien. Ġifieri huwa proġett kollaborattiv u t-tliet awturi huma awturi tal-ktieb mill-bidu sal-aħħar. Għatli 15 id-Dolomiti. Tajtu lilkom infuskom deadline li rrid ikun l-esfeħ 15? Irridna iva, għaliex ridna nippubblikawh fit-tieni anniversarju tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-ktieb ħareġ 3 ġimgħat qabel l-arrest ta' Jürgen Fenek. Jiġifieri kien mument importanti ħafna fl-avvenimenti li kienet jirrakkonta. Għaliex il-ktieb mhux romanz jew ktieb storiku, imma huwa ktieb ġurnalistiku u l-ġurnaliżmu huwa parti mill-istorja li jirrakkontaw stess. Fil-fatt irid insasik dan huwa ktieb rari biex ngħidlek. Għaliex ġurnaliżmu fi ktieb normalment mhix ħaġa komuni. Malta, Carlo u John kitbu ħafna kodba, pubblikaw ħafna kodba ta' ġurnaliżmu. Il-ġurnaliżmu bħala forma letterarja huwa wieħed mill-legati ta' Daphne Caruana Galizia. Hi kienet tippubblika fuq il-blog tagħha. Naħseb li nixtieq nara iktar kodba ta' ġurnaliżmu forma twila għaliex huma mera tal-esperjenza li ngħixu bħala pajjiż, bħala nazzjon. L-aħħar mistoqsija, x'ġalkom x'nebbaħkom li tikbu l-ktieb? Bħala ġurnalisti aħna xhieda tal-avvenimenti li ngħixu. Huwa dokument importanti ta' storja komplessa ħafna
iktar ma nies ikun jafu l-verità dwar Daphne Caruana Galizia, aktar intuha il-ġieħ il-ħaqqa, għaliex il-verità hija l-xhieda importanti tax-xogħol ta' ġurnalista li spiċċat inqatlet minħabba xogħolha. Grazzi, nifraħlek darbohra u kol nsemmi l-Karlo Bonini u l-John Sweeney illi edin maħna se jkunu maħna b'mod virtuali u kol bħala parti minn din l-intervista. So who needs books anyway? And book prizes from Malta, who cares? I don't have any books and I'm... Oops. Sorry, that came out wrong. I am so over the bloody moon that the National Book Council of Malta has awarded Murder on the Malta Express a prize. Thank you very much. I'm going to say a couple of things about the book. The first of which is that last year was a difficult one for me personally. I left the BBC in awkward circumstances. And the writing of this book with my friends Carlo Bonini and Manuel Delia was a wonderful opportunity to get back and do some proper journalism in the footsteps of the true hero, Daphne Caruana Galizia. And the second thing that flows from that is that it was walking in the footsteps of an extraordinarily brave and courageous reporter who told truth to power. And I feel honoured to have been one of the trio telling her story. I'm also honoured to have met her family and her sons who have followed in her footsteps. So I am intensely grateful to get this opportunity to write this book, and this award is their cherry on the cake. Thanks a million. Dear all, I'm deeply honored and grateful for the prize which you decided we deserve to win, and which unfortunately I cannot celebrate with you all in your beautiful country. Nevertheless, my joy is due not to an award which will indeed give light and prestige to the journalistic work I did with my friends and mates, Manuel and John. My joy is due to the awareness that this award is in the memory of Daphne, of her work, and in the memory of the incredible effort that the Maltese people put in searching the truth. As I often had the chance to say in the past years, Daphne showed us the road, and all we did was to pick up her testimony and push forward. A big chunk of this path is still ahead of us, and your prize is a reminder not to give up, which is, I promise, the case. We won't give up. I will not give up. Journalism will never give up. Thank you again. Thank you all. Ciao. Nadu issa għal żewġ kategoriji li probabbilment jinteressaw l-aktar n-nies li huma dilettanti tal-militenzja, ta' kodba ta' riċerka. Fil-fatt, il-kategorija li għandna hija riċerka ġenerali u għaw 11 il-finalista. Il-finalisti huma dawn. Maltese Lace, History and Mystery, for Centuries of Bitzilla ta' Konsilja Zoppardi, pubblikaturi Kite Group. Iċ-Ċimiterju ta' Santa Maria Addolorata, Storja, Arti, Personalitajiet. Eman Bonici huwa l-editur tiegħu u Heritage Malta huma il-pubblikaturi. Navigating the Maltese Medscape ta' Joe Borg, Marian Lowry, Kite Group, pubblikaturi. Dizzjonarju ta' termini nautiċi u tarif ieħor marittimu lokali ta' Joseph Caruana, BDL Publishers. The Johannes Gennadius Maltese Treasure Trove in Athens ta' Arnold Cassola, Malta University Press huma l-pubblikaturi. A Passage to Malta, The Health and Well-Being of Foreign Children in Malta ta' Carmel Cefaj, Moemi Kerestesh,
Natalie Gallia Rachel Spiteri, kummissarju tat-tfal huma l-pubblikaturi. Soul Pens in Malta ta' Pauline Dingley, SKS Publishers huma l-pubblikaturi. The Examined Life, Writing is in honor of Guido Lanfranco ta' Mark Anthony Falzon, editur, Mitzi Books huma l-pubblikaturi. Maltese Archives, My Choice ta' Charles J. Farrugia, Miller Distributors huma l-pubblikaturi. Quest for the Maltese Zaq, A Lost Piping Tradition ta' Carl Partridge, Mitzi Books Limited, pubblikaturi flimkien ma' National Archives of Malta. Examining an Examination ta' Doreen Spiteri, pubblikaturi huma Merlin. Jirbaħ din il-kategorija The Johannes Gennadius Maltese Treasure Trove in Athens ta' Arnold Cassola, Malta University Press. Qiegħed magħna hawnhekk, Dr. Cassola, grazzi qiegħda u prosit ukoll tal-Ktieb li huwa verament treasure trove biex ngħidu hekk. Inti dilettant ħafna li r-riċerka tiegħek issifer ħafna fis-sens u impenjattiva. Turkija, l-Italja, Ateni issa, il-Greċja. Kif tlaħħaq ma' kollox? Fil-ħajja tipprova tlaħħaq ma' kollox, għax inkella l-ħajja ma tkunx interessanti. Għalija l-kurzità hija l-ewwel ħaġa li tqanqalni f'kollox, fix-xogħol, fil-kitba, fil-politika, eċetera. Ma tantx inħobb naċċetta l-affarijiet kif narhom, imma nistaqsi ħafna. U allura kull meta nsifer anki f'dan il-każ jiena sifirt biex nagħallem l-Università ta' Ateni għal-ġimgħa. U fi kull fejn mur dejjem ngħid nistaqsi hawn xi librerija, biblioteka antika fejn forsi nista' nsib xi ħaġa minn Malta, eċetera, eċetera. U mmur hekk bħalma meta mort Istanbul u dokumenti torok dwar l-assedju. Ma nkunx naf xi rrid, u nsib xi ħaġa li ma nkunx naf biha. Waw sibt affarijiet li imorru jihduna lura fl-istorja ta' Malta. 46 ritratt ta' Malta fl-1857, 11 il-akwarell tal-xransijiet dejjem tal-istess periodu u 100 ta' prints ta' inċiżjonijiet ta' Malta. Irrid nagħmel kemm preċiżazzjoni, però waqt li l-mertu tas-sejba huwa tiegħi f'Ateni, però il-ktieb huwa mertu ta' 4 min nies miktuba Ottomani. Jiġifieri il-mertu, il-premju irid jinqasam ugwalment bejn Giovanni Bonello, l-imħallef Giovanni Bonello, bejn Dr. Teresa Vella u bejn il-professur William Zammit li ħadu ħsieb għal-aspetti differenti, il-fotografija, il-pittura u l-istampi, l-inċiżjonijiet ta' romanz. Malajr telegrafikament, il-konnessjoni ta' Gennadius ma' Malta? Gennadius kien protestant Grik u ndbat missieru miet u ndbataw l-iskola tal-protestanti f'Malta fl-1854 ftit jew u għamel xi sentejn tlieta. Meta s-slima, meta ngħidu Old College Street, hemmhekk kien l-Old College tal-Protestanti u għalhekk jisseħek li mbagħad sar tal-Ġiżwiti. Minn hemm naħseb ġiet innamra għal Malta, r-rabta tiegħu ma' Malta u mbagħad f'ħajtu sar diplomatiku kien iġemma kull tip ta' ritratti, ta' stampi li l-lum jiffurmaw il-biblioteka Gennadius ġewwa Ateni fejn għandek fuq 30,000 kodba, scrapbooks u dawn affarijiet kollha nsabu fl-scrapbooks tiegħu. Dr. Cassola, grazzi ħafna u prosit tal-Ktieb għal darbora nfakkarkom The Johannes Gennadius Maltese Treasure Trove in Athens huwa r-rebbieħ tar-riċerka tan-natura ġenerali dil-kategorija li għadna kemm tkellimna dwarha. Il-kategorija tar-riċerka li jmiss dik tar-riċerka biografika u storiografika u dawn huma l-finalisti. Il-kanonku Fortunato Panzavecchia 1797-1850, Raġel ta' Kultura u Għaddej tal-Patria ta' David Agius, Muscat, il-Horizons huma l-pubblikaturi. Lord Strickland, Plots and Intrigue in Colonial Malta ta' Victor Aquilina, pubblikaturi huma Kite Group. Fuq il-passi ta' Vassalli ta' Joseph P. Borch, Klab Kodba Maltin u l-Akkademja tal-Malti. Philip Kalleja, Ex għal-bniedem maqluħ minn eruqu ta' Charles Buttigieg, Klab Kodba Maltin. Pioneers of Modern Art in Malta, Volume 2
ta' Joseph Paul Cassar, Heritage Malta huma l-pubblikaturi. Buttons Parade, Military and Civilian Uniform Buttons in Malta ta' Dennis Darmanin u George Cassar, pubblikaturi huma l-Kite Group. Ir-Redentur, History, Art and Cult of the Miraculous Effigy of Christ the Redeemer at Senglea, Malta ta' Jonathan Farrugia, l-editur, Mitzi Books Limited u l-kapitlu kolleġġjata tal-Isla huma l-pubblikaturi. Nights at Sea, The Caravan Diaries ta' Thomas Freller, Mitzi Books Limited huma l-pubblikaturi. The 7 Giugno in Maltese History, 1919-2019 ta' Henry Frendo, Mitzi Books Limited il-pubblikaturi. The Unreality of Realism, An Insular Perspective on the Development of Modern Art ta' Giuseppe Schembri Bonaci, Horizons il-pubblikaturi. Metal and Silence, The Quest for Daringness and Authenticity in the Arts ta' Giuseppe Schembri Bonaci, Horizons huma il-pubblikaturi. Il-premju f'din il-kategorija imur għal Ir-Redentur, History, Art and Cult of the Miraculous Effigy of Christ the Redeemer at Senglea, Malta ta' Jonathan Farrugia, editur, Mitzi Books Limited u l-kapitlu tal-kolleġjata tal-Isla huma il-pubblikaturi. L-għonet proset Dr. Farrugia għal dan l-isforz il-pubblikazzjoni verament sabiħa. Dan il-ktib jiġbor fih studji dwar waħda mill-iktar statwi venerata f'Malta minn tim multinazzjonali. Kif iltqajtu, kif ħadmu fl-imkien? Kollox kien beda meta l-Arċiprit tal-Isla Father Robin Camilleri kien iddeċida li jniedi proġett ta' restawr fuq din l-istatwa. Waqt li kien għaddej ir-restawr li sar minn uħud mill-kontributuri tal-ktieb, is-Sinjura Valentina Lupo, is-Sinjura Marja Grazia Zenzani u oħrajn magħhom, il-kuratur tal-Knisja, Sur Gino Parnis, kien qiegħed jagħmel tindif sħiħ tal-oratorju fejn ir-Redentur fil-fatt u anka tal-erjas ta' miegħu. U kien hemmhekk li sibna din il-kaxxa bid-dokumenti, speċi iżda kważi ħaġa tal-istejjer. U mbagħad id-dokumenti peress li kienu wkoll ħanejdlek fi stat li kellhom bżonn xi ftit tal-kura wkoll, tajnihom ukoll lill-restawraturi. U waqt li kien qiegħda tqalleb fihom tnaddafhom waħda mill-ħaddiema, saġi kienet ċemplitilna qalt nisma' aħjar tiġu tittuhom daqqatajn għax jidhru li huma antiki. Dak kien l-ewwel kliem li dan. Peress li jiena fl-istudji tiegħi meta kont Ruma kont studjajt xi ftit il-manuskrittika u anka il-kalligrafija, se jiena kont mortu tajthom daqqatajn meta hekk naħseb għandna xi ħaġa kbira aktar milli naħsbu. U minn hemm ħarġet li joħroġ dal-ktieb li kellu jinkorpora fih proprju l-kontenut ta' dawn id-dokumenti flimkien mar-rapport tar-restawr. Però mbagħad żidna wkoll l-idea kapitlu fuq il-kuntest artistiku ta' Malta tas-seklu 18 proprju meta saret l-istatwa. U li kellha sabiħ din ir-riċerka x'isu lejn l-aħħar, propju lejn l-aħħar li żmien li kellna bħala terminu biex nispiċċaw il-kitba, sibna propju f'din il-stess kitba referenza l min għamel l-istatwa u meta saret u anka il-ħlas. Allura speċi b'sorpriża stajna nkanatu lil poplu Malti ħanajdu hekk is-soluzzjoni għal dan misteru li kien hemm madwar din l-istatwa li ħadd ma kien jaf meta saret u ħadd ma kien jaf min għamilha. U naħseb dak kien l-isbaħ xogħol li kellna matul da parti x-xogħol ta' flimkien bħala espert tal-arti Sur Sandro De Bono. Jiena bħal wieħed li qed nistudja l-manuskritti, kif ukoll Valentina, Marja Grazia u t-tim tagħhom fejn jidħol ir-restawr kollha ħdimna fit flimkien mal-Arċiprit biex stajna noħorġu propju dan il-ktieb tant sabiħ li kien sfida, però kienet sfida sabiħa. Grazzi Dr. Farrugia, verament għamiltu biċċa xogħol kbira għaliex hija kbir ukoll il-kult li għandu r-reliġjożità ta' din l-istatwa u grazzi allura għax-xogħol li se jibqa' għal dejjem biex ngħidu hekk. The Redeemer, Redentur, History and Art and Cult of the Miraculous Effigy of Christ the Redeemer at Senglea, Malta. Il-ktib ta' Jonathan Farrugia, editur, Mitzi Books Limited u l-kapitlu tal-kolleġjata tal-Isla huma l-pubblikaturi. U dawk kienu l-premijiet kollha fil-kategoriji tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb, imma għadna ma spiċċajniex.
Għatfadlinna 3 premji speċjali li nżidu ma dak tal-poeta laureat u qabel netti wkoll irrid ngħid illi din is-sena ma kienx hemm rebbieħa fil-kategoriji tal-poeżija bl-Ingliż u anke fil-kategorija tat-traduzzjoni. Naddu għal premju speċjali ieħor. Wieħed li jippremja lil dak il-pubbikatur li jippubblika l-isbaħ ktieb. Kif ngħidu bil-Malti line l-ewwel li tiekol, huwa importanti ħafna wkoll kif jidher ktieb meta wieħed imur biex jarah, biex jixtrih, biex igawdih eventwalment. Dan il-premju din is-sena mar ant il-Horizons għall-ktieb The Unreality of Realism, an insular perspective on the development of modern art. Ta' Giuseppe Xkembri Bonaci, sintendi il-pubblikaturi huma Horizons, u biex nitkellmu dwar dan il-ktieb u dan il-rebħ biex ngħidu hekk. Xi jmur biex jagħmel ktieb daqshekk attraenti għandna lil David Bezzina mill-Horizons. Grazzi David. X'jagħmel? Ktieb bħal dan attraenti daqshekk li jerbaħ premju. Grazzi lilek John. Naħseb dan il-premju jirrikonoxxi u nixtieq niddedikah illum l-isforzi kollha li għamlu l-graphic designers, il-parti ħol importanti mill-produzzjoni tal-ktieb, apparti l-qari tal-provi, l-editjar, huwa d-disinn. U llum ta' min ngħidu li il-graphic designers Maltin bil-produzzjoni tagħhom bil-ktieb Malti ħabtuha sew u ġieli josbqu wkoll kodba anke barranin. U hekk naħseb dan il-rigal f'isem Horizons nixtieq niddedikah lill-graphic designers kollha li bil-kreattività mejjuna bil-programm illum li ovvjament mhumiex ta' 30-20 sen ilu it-teknoloġija tgħinek, però ikunu kapaċi joħorġu bi ktieb attraenti bħal meta tmur kollu tarajkla platt sabiħ forsi ma tiftakarx fil-kok, jew jien naf libsa u ma tiftakarx fil-ħajjata tgħid kemm sabiħa. Naħseb il-qarrejja llum nixtieq infakkarhom li wara l-ktieb meta jixtruh, apparti il-kontenut, kien hemm sforz ta' produzzjoni li primarjament ġej mill-graphic designers Maltin. Mill-esperjenza tiegħek ta' malajr għax il-ħin huwa qasir, l-editur jew min kitbu l-awtur, kemm ikollu nuża bl-Ingliż sej f'dak li tażlu intom jew. Saqsi interessanti, Ġon, aħna fil-każ tagħna ħanejdu hekk għalkemm il-graphic designers illum huma professjonisti gradwati, però lill-awtur intuh l-aċċessibilità kollha għall-idea tiegħu jew tagħha biex flimkien mal-graphic designers u t-tim editorjali iktar ma jkun hemm idea differenti mhux bħal kok iktar minn kok wieħed ħarbat il-borma. F'dal każ ikolli ngħid li meta jkun hemm idea differenti l-editur, il-pubblikatur, il-kittieb, il-graphic designers flimkien ikunu jistgħu joħorġu bl-isbaħ prodott possibbli. Grazzi David. David Bezzina jippreżenta il-Horizons li huma r-rebbieħa tal-Premju għall-aħjar produzzjoni ta' ktieb bl-isbaħ dera. Il-ktieb huwa da The Unreality of Realism, an insular perspective on the development of modern art. Il-pubblikaturi ovvjament huma l-Horizons. Il-premju li ġej jippremja awturi u awtriċi emerġenti illi l-kitbit tagħha jew tiegħu ikunu ġew innotati. Fil-fatt, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb jieħu din l-opportunità wkoll biex iħeġġeġ dawk iż-żgħażagħ jew oħrajn anke mhum iż-żgħażagħ li jekk iħobbu jiktbu jew għandhom xi ħaġa xi jgħidu ma jiddejqux imorru għand pubblikaturi, jieħdu pariri u jaraw ix-xogħol tagħhom fiex inhu, kif jistgħu jirranġaw aħjar u għaliex le jippubblikaw ukoll ix-xogħlijiet tagħhom. L-aħjar awtur emerġenti, il-titlu huwa xi ħaġa ta' ġa illi għajjem ċertu interess speċjalment fost dawk l-awturi żgħażagħ, dan l-unur din is-sena imur għand Lara Kalleja. Prosit Lara, għadha kemm ħadd it-trofew. Nsensaqsik xi ħaġa dwar it-trofew innifsu l-ewwel nett. Inti l-ewwel ktieb tiegħek ħareġ Lusimin fl-2016. Mbagħad warah propju dan kissirtu kull imkien. X'elementi kellhom dawn il-kodba li taħseb li waslu lill-ġurija ittuk dan il-premju prestiġjuż? Jiena naħseb it-tip ta' lingwa li ntużat għax hija lingwa kolokjali ħafna, hija onesta ħafna, brutali, ġieli, forsi xi kultant anke bla ċensura, imma n-nies
dik l-onestà naħseb irrelataw iktar mal-karatteri tal-istejjer tal-kodba tiegħi. Bbażajt il-kitba tiegħek u ħsibitek fuq xi awtur partikolari Malti pereżempju? Le, influenzi, naħseb l-influenzi huma inevitabbli dejjem, imma iktar ma tiżviluppa dejjem tinqata ftit minn dawk l-influenzi. Jiena bħala awturi li nħoss influenzani kien Emanuel Mifsud, u anke kien persuna li anke tani ċertu kuraġġ biex nikteb u nfassal il-kitba tiegħi. But għandi rispett ukoll li Alex Velaġera, però il-kitba tiegħi differenti ħafna minn tiegħu. U anke awturi minn barra, ma fhem inti tinfluwenza ruħek mill-aspetti soċjali ta' ħajtek, minn nies li tiltaqa' magħhom. L-aħħar mistoqsija ta' malajr, daħsibiet tiegħek xi ftit ta' protesta qishom taħseb illi itelfu xi ftit u iddawru xi ftit l-istil ta' kif tikteb? Jien naħseb li xejn ma jitellef jekk inti il-ħaġa qed tiktibha minn għajrek, minn qalbek, so le, ma naħsibx li qed titellef, anzi l-istejjef kissibtu kullum kien daw it-temi politiċi mhumiex qegħdin fiċ-ċentru tal-istorja, imma fil-periferiji tal-istorja. Għax finalment l-istorja hija tan-nies. Lara, nirringrazzjak, nawguralek, prosit, u dika kienet Lara Kalleja, ir-rebbieħa tal-Premju għall-aħjar awtur emerġenti għal din is-sena. U finalment issa se ngħaddu għall-aħħar premju speċjali l-iktar wieħed prestiġjuż li għandna fil-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Il-premju għal kontribut siwi fil-qasam tal-kodba u l-letteratura li jiċċelebra ħajja ta' ħidma tul il-ħajja. Mhux biss f'termini ta' xogħol letterarju, iżda wkoll għal kontribut fil-qasam tal-istudju letterarju, l-edukazzjoni ta' komunitajiet lokali, għat-trawim tal-kultura letterarja lokali. U dan il-premju mar għand Trevor Zara, li mhuwiex isem ġdid, xejn affattu Trevor prosit l-ewwel unur ieħor. Naħseb issa drajt tingħata premijiet tul il-karriera tiegħek, imma issa li ngħatajt dan l-unur, x'inhu ħsibijiet tiegħek? Kull meta nirċievu premju jiena dejjem nipprova nfakkar lil nnifsi li jiena m'għamilt xejn waħdi. Kienu ħafna dawk li għanuni u ispirawni. Jiena nħossni sempliċement raddejt lura dak li rċevejt. Għalhekk inħossni grat ħafna anki lejn il-qarrejja. Għax il-qarrejja huma importanti għax inħossi li huma jibqgħu saqqu x-xitla ċkejkna illi ħawwiltien. Jiena nħossni grat li ħafna nies. Il-membri tal-familja tiegħi, il-sieħba tiegħi Catherine li tisapportina ħafna, il-pubblikaturi tiegħi, il-Merlin Publishers illi baqgħu jissapportjaw dawn l-aħħar 50 sena. U fuq kollox grat mod speċjali l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Dal-premju li tani se jkun fost leżes u jibqa' marbut ma' qalbi ħajtu kollha naħseb. Trevor, min jaf kemm l intervisti partikolarment dal-art donna kienet moda illi jgħidu wasal l-aħħar ktieb ta' Trevor, ma nafx kien xi ħaġa pubbliċitarja, imma kull sena dejjem tivvinta lek innifsek u dejjem toħroġ b'xi ħaġa. Hemm xi ħaġa oħra li dejjem nistennew minn għandek? Jiena dejjem ngħix minn ktieb għal ieħor. Jekk tgħid li dan huwa l-aħħar ktieb tiegħek, nilek jista' jkun ma nafx. Però għandi ktieb li ħireġ dalwaqt, ġabra ta' novelli oħra, għandi ktieb ta' tfal li ħireġ dalwaqt. Imma l-importanti jiena ngħid li mhux kemm tikteb, l-importanti li meta m'għandek xi tajt iktar tieqaf. U naħseb dak importanti ħafna, illi toqgħod attent illi inti ma tkunx qed tirrepeti lilek innifsek, ma tkunx qed tisraq minnek innifsek stess. Din ħaġa importanti ħafna jiena. Nitkellmu hekk li tirrispondi minn jaf kemm il-darba kemm għamlulek intervisti. Imma hemm xi mistoqsija illi dejjem xtaqtu jisaqsuk, waqgħet ma saqsu ilek. Iva, John, naħseb li hemm xi waħda, imma fl-età tiegħi jinsejt.
Grazzi Trevor, mux tabxer bat il-premju għal-kontribut mux letterarju biss anka umoristiku irrid ngħid. Grazzi u nawguralek ukoll għal-futur. Dakka kien Trevor Zara, ir-rebbieħ tal-premju għal-kontribut siwi fil-qasam tal-kodba u letteratura. U dawka kienu l-premji kollha għas-serata tal-lejla tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb 2020. Qabel però ma ngħaddu għad-diskors tal-persuni distinti nixtieq li nrotħajr lill-aġġudikanti kollha illi flow il-kodba u waslu għal ġudizzju tagħhom skont damma ta' kriterji u skont l-ogħla grad ta' trasparenza u ġustizzja. Nixtieq nirringrazzja lil Mark Vella, Kevin Saliba, Dr. Giosetta Tart li kellhom il-kodba tal-letteratura, lill-professur Carmen De Pasquale, Mario Ellul u Maria Giuliana Fenek li ħadu ħsieb il-kodba tal-riċerka u lil Joanne Xiberas minn Malta Libraries għall-klassifikazzjoni tal-kodba. U kif qegħdin fiha wkoll nirringrazzja wkoll l-aġġudikanti illi kellhom il-xogħol li jieħdu in konsiderazzjoni il-premju Terramaxka għat-Tfal u għaż-żgħażagħ u dawn huma Justine Somerville, Christy Borg u Ruth Ancilleri. U issa wasal il-ħin li tingħaqad magħna il-Ministru tal-Edukazzjoni, l-Onorevoli Justine Caruana bil-messaġġ tagħha. Nsellmilkom, pajjiż ikun żviluppat mhux biss permezz ta' ekonomija li tkun sejra tajjeb, mhux biss meta tkun imħarsa s-saħħa tal-komunità, imma wkoll meta ikonna soċjetà illi tkun kapaċi taħseb b'mod kritiku, soċjetà illi ikollha ċittadini attivi. Dan jista' jintlaħaq ukoll b'xi ħaġa li hija bażika u sempliċi ħafna, il-qari. U għalhekk importanti li minn ta' ċkejkna nrawmu l-tfal tagħna dwar l-importanza tal-qari u l-għajnuna illi l-qari jagħti biex ikattar il-kreattività u jagħtihom ukoll bażi soda li tgħinhom mhux biss b'mod personali imma wkoll għall-ħajja futura tagħhom. Għalhekk inħoss u b'sodisfazzjon kbir ngħidha din il qed ngħaddi dan il-messaġġ f'okkażjoni tant sabiħa l-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Għandna 8 awturi illi x-xogħol tagħhom illum qed jiġi rikonoxxut bħala r-rebbieħ ta' dan il-premju għandna wkoll 3 premijiet li huma speċjali ħafna. Walhekk fil-waqt li nagħti l-awgurju tiegħi mhux biss lil dawk illi huma rebbieħa, nawgura wkoll lil dawk kollha illi daħlu għal dan il-konkors. Hija ħidma huwa xogħol li qed jagħmel tanġid fost il-poplu tagħna għaliex iżomm ħaj u jkompli jkabbar ir-rikkezza li għandna fil-librerija, mhux biss ta' pajjiżna imma wkoll f'kull librerija li għandna fl-istituzzjonijiet edukattivi tagħna u anke personalment fid-djar tagħna wkoll. U llum il-ġurnata bl-apparat kollu li hawn a dispożizzjoni tagħna li wkoll għandhom il-preġu tagħhom faċilment nintilfu f'dinja mingħajr il-qari. Imma hija dinja illi m'għandix tintilef għaliex hija waħda li tkabbar l-arfin tagħna fuq kull settur, fuq kull suġġett u wkoll f'kull sitwazzjoni li niltaqgħu magħha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nenfasizza għalhekk li anke issa li ninsabu resqin lejn il-festi tal-miliet rigal ta' ktieb jiftaħ bieb għall-imħabba tal-qari. U hekk ukoll ninnota b'sodisfazzjon l-għotja li saret mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb ta' voucher lil dawk l-istudenti kollha li pparteċipaw fil-Fiera Nazzjonali tal-Ktieb li din is-sena saret mod virtwali minħabba iċ-ċirkostanzi dinjin li qegħdin ngħixu fihom. Ovvjament niffaċċaw ukoll l-isfidi ta' dan iż-żmien. Dan huwa punt ieħor li xtaqt insemmi id-dinja virtwali. Illum il-ġurnata hawn diversi mezzi illi jgħinu biex tinxteret l-imħabba lejn il-qari. Fosthom ix-xiri ta' kodba minn fuq siti tal-internet u dan għandna napprezzawh u kollu huwa mezz li għandna nużawh u nisfruttaw. U bħala gvern qed nirrikonoxxu dan ix-xogħol fejjiedi li jsir mill-awturi tagħna Maltin. Tajjeb li nfakkar li l-gvern jifhem l-importanza li għandu l-qari u koll japprezza l-ħidma ta' l-awturi tagħna u bħala inkoraġġiment lill-awturi Maltin
biex ikomplu joħorġu iktar kodba mill-ewwel ta' Jannar, ħajkun hemm ukoll bidla fuq it-dħul minn royalty rights ta' beħ ta' kodba, it-taxxa ta' dħul ġiet iffissata brata ta' 15%. Din hija miżura li ġiet imħabbra fil-budget li għadda għas-sena 2021. Bħala Ministru wkoll, bħala Ministeru qed naħdmu biex irrawmu l-imħabba tal-qari fost l-istudenti tagħna. Għandna dipartiment sħiħ li jaħdem kull mezz biex jilħaq dan il-għan, għandna l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Jiena nieħu din l-opportunità biex inkompli nwassal il-messaġġ favur il-qari, forsi llum il-ġurnata bil-mezzi elettroniċi wieħed jitlef ukoll il-fil li jkollu ktieb f'idejh. Ma din hija sensazzjoni sabiħa, hija esperjenza pożittiva immens li aħna minn ċkunietna dejjem għexnija, apprezzajnija u għalhekk importanti illi nkomplu ninkoraġġu. Allura fil-waqt illi nifraħ u nawgura lill-parteċipanti l-rebbieħa lil dawk kollha illi kienu strumentali biex din il-kompetizzjoni tkun tista' tittella, nieħu l-opportunità wkoll biex nawgura lilkom il-koll u l-eżistakom il-fessi tajba u ħafna saħħa u ħafna risq. U l-aħħar messaġġ għalina huwa mingħand l-Eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta, Dr. George Vella. Insellmilkom. Inħoss li għandi nibda dan il-messaġġ billi nsellem il-memorja illustri u nagħti ħajr għal-valur impeccabbli tal-kitbiet u pubblikazzjonijiet ta' wieħed mill-aktar kittieba u ħassieba ta' żminijietna u li sfortunatament ħallien aktar kmieni biex li għadda. Qed titkellem hawnhekk fuq il-mibki Professur Oliver Friġġieri. Il-kitbiet tiegħu kienu għadhom u jibqgħu għad-deċenni sħaħ teżort fis-senduq tal-Patrimonju Letterarju Malti u ninsab ċert li huma bosta dawk il-kittieba Maltin li sabu fl-idejat tiegħu dik ix-xrara li mbuttathom u nebħithom fir-riċerka u l-kitbiet tagħhom. Sinjuri, il-qari huwa bla dubju ta' xejn wieħed mill-aktar għodot importanti fil-ħajja ta' kull individu. Nemmen li l-qari huwa ċavetta għas-suċċess u li jiftaħ orizzonti ġodda li jgrawmu lill-bniedem lejn tagħlim u għarfien aktar miftuħ dwar il-ħajja u d-dinja ta' madwaru. Minn età żgħira, il-qari u l-kitba huma l-ewwel pedamenti sodi fuq ix-tfal u żgħażagħ tal-lum jiffurmaw u jimmaturaw biex isiru l-adulti maturi u mexxejja ta' għada. Madankollu, l-importanza tal-qari tmur lil hinn minn sempliċement bżonn akademiku jew biex wieħed jirnexxi fil-ħajja mill-att ta' xogħol. L-imħabba li l-kodba u għalhekk lejn it-tagħlim tul il-ħajja hija valur importanti li fuqu jorbtu valuri oħra universali bħal huma l-empatija, ir-rispett u l-interess ġenwin lejn dak li huwa differenti. Il-lingwa, il-kitba u l-litteratura jirriflettu r-riċerka, ir-realtajiet, ix-xewqat u l-idejat tas-soċjetà passata u preżenti tagħna. Permezz tax-xogħlijiet vari, il-poplu Malti jista' jgawdi minn patrimonju letterarju sinjur u li jkompli jżewwaq b'mod denju l-istorja u l-futur ta' dan il-pajjiż. Jien ninsab impressjonat bil-fatt li minkejja ċ-ċokon tal-udjenza Maltija jibqgħu jiġu mitbuha tant u tant xogħlijiet kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż li jkopru kemm ix-xogħlijiet purament letterarji, proża, poeżija, kif ukoll studji serji u riċerkati dwar dak kollu li hu Malti, storja, arti, wird kulturali u affarijiet oħra. Ta' dan nirringrazzja l-awturi li ma jaqtawx qalbhom u jintefgħu bruħhom u bġisimhom biex joħolqu l-ktieb li jkunu ħolmu bih u nirringrazzja wkoll lill-pubblikaturi li permettu li nikkummenta, ma naħsibx li għamlu wisq kalkoli u qlieq jew telf meta jiddeċiedu li jistampaw tant kodba. Jiena nħoss li f'dawn l-aħħar snin il-kwalità tax-xogħlijiet Maltin hija impressjonanti u nemmen li aktar ma naraw xogħlijiet ġodda fuq l-iskaffi tal-libreriji tagħna nkunu qegħdin naħajru aktar studenti li jaqbdu t-triq biex jippubblikaw romanzi, poeżiji, xogħlijiet letterarji u riċerka dwar dak kollu li hu Malti u li għamilna Maltin. Għalhekk, il-lili bħal dawn huma ċerimonja importanti biex bħala pajjiż nuru l-apprezzament tagħna lejn il-kittieba lokali u flimkien nkomplu nisqu fuq l-importanza tal-użu tajjeb tal-lingwa Maltija u
u sbuħija tal-qari. Minn barra dan, nkunu wkoll qed nuru sosten tagħna lil kittieba lokali u nħeġġu aktar nies, speċjalment awturi emerġenti, biex jimirħu f'dan il-qasam u jieħdu s-sena tal-kitba u tal-arti u l-arti tal-litteratura bħala professjoni. Jien jieħdu l-opportunità biex nirringrazzja il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb tal-ħidma tiegħu biex sena wara l-oħra jkomplu jippromovi il-ġid tal-kittieba lokali u li minkejja restrizzjonijiet imposti fuqna mill-COVID-19 din l-għotja ta' ċerimonji qed issir ukoll din is-sena b'mod diġitali. Filwaqt li rrot ħajr il dawk kollha li b'xi mod jew ieħor taw semhom biex il-letteratura Maltija tkompli tikber fid-daqs u l-valur tagħha, ngħaddi biex nifraħ lir-rebbieħa ta' din is-sena. Nirringrazzjakom. U bekk wasalna fit-tmiem din l-attività organizzata mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, attività illi fiha rajna il-premjazzjoni tal-aħjar kodba tal-2019. Jiena ħeġġitkom biex tixtru l-kodba, tmorru għand il-pubblikaturi, għandkom bżonn xi rigali sa ġejjin milied, idħlu fis-sit tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb hemmhekk issibu l-indirizzi tal-pubblikaturi dak li għandhom xofru u tkunu tistgħu minnu. Iżidu fil-librerija tagħkom ukoll. Għandna bżonn kultura ta' kodba, il-produtturi tal-kodba għandhom bżonn l-għajnuna tagħkom, intkom għandkom bżonn ktieb tajjeb illi tistgħu iżidu wkoll mal-kollezzjoni tagħkom biex bekk bħala poplu wkoll inkunu nistgħu nżidu f'din il-kultura tal-qari tal-kodba. U jalla s-sena diħla tkun aħjar minn din u nkun nistgħu wkoll ingawdu il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb flimkien. Min-naħa tiegħi u min-naħa tal-Kunsill, saħħa.